Il-rabja jessinjal il li xeħħaġa trid timbidel dak huwa il-ħsib il-li għaddejna fil-program tagħna. Il-lum kif semmejna jena u Paula nix tiqun il il, il ismaftit. فوق فيسبوك يوم اسمه في دوت كوم تدخلوا امك تكونوا ممبر تدين الباجنا اللي تاكل اليوم دين يدلنا داون ال الخسبيات انتانت ميانا قدت باميلا فروجا اللي ما خانت المدوار دوار مساج بدفرنسا تافو اللي داون الاخر إيسو في تيج جمال بدينا دين السيزيوني من الأكتر انترسانتي فين انكا انتم التلسبتاتوري دين تاتو الاتنسيوني تاكم عليها وكل من غبا الفات اللي كل jissa jgħamil użu minn dawn it tip ta' messagġi anka minn ħabba ċertu kondizjoniet. Per eżempju, l-ġemal l-onet bonġu per Grazzi li t-insab maħna għonek fil-studio. L-ġemal uħra per kellimna dwar il-kondizjoni tal-Parkinson. U anka kena filmati li naħseb nissaw anka nerġun namlu naqra referenza għalliħ u kol nselmu l-din il-senjura u kol illi laqet l-istedina ta'na biex propju anka nif din il-parti biex anka n-tumit tal-espettatori tkunu tissaw aktar dwar dawn il-messagġi bl-ilma. Dawn huma messagġi li minflok għandek persuna li qed tapplika it-tip ta' messaġġi fuqek, għandek magna, magna li jgħidu l-akwa messaġġ, tajjeb, u li għedinni qed tagħmel ċertu moviment per messaġġet u bis-saħħa tal-ilma. Hawnhekk qegħdin naraw dan il-filmat il-li propju aħna if-filmijajna fuq din il-sinjura li għanda l-kondizjoni tal-Parkinson. U kena komment interessanti anka mit tal spettatori propju l-bira, l-darba l-okra. Pamela, kif taħdem? Spiega għanna naqra. Kif taħdem din il-sistema? Ezzat, sistema li ħati bl ilma magna, ħati fija, ideja u rasa ħajkunu għadim barra, muzika rileksanti, ta'w 30 jet blilma ilma u għandek iġi full body massage kif li kol al għal-benefitxi illi għanna l-benefitxi għetna raw il-senjura hmm, dbati mill oġieħ il-parkinsi u bħala trattamenti għalja għajnita għafna marret Senti, <multi> dan għandek tipi differenti u jisek għonek id l-din il senjura l-għonet ma t-t-sħarrabx, n-repetuwa kul nar ta' t-lita, difri u razek jibqaw barra, ovvjament int mintix t-sħarrab, n-tipi differenti, ma uxieq ta' messagġi? Ezzat, għandek tipi ta' messagġi, bħal, il il-ħajdro massagġ da' slikiku persuna marja t l tużal Bil-differenza li miex għatti xarrab. Mandiċ għalfej tinza. Baqad bil-ħwejja. darba jow uħra, marxu ġakuzzi. Kulħat jaff l-effett tant tajje pil propju il-ġakuzzi, ġifri il-ħajdro U għadas li kiku inti mort f-ġakuzzi, imma ġement minti x-tixxarrab. Inti Fl-istess titik tik terapija fizika u koll għal persuni li bħatu eh, min uġħiħ fid-dar, eh, u fl kif ukoll fil muskola Tajba u għal persuni li batu min xatka għal-vini, jgħal-tajba, vini ija tajba vini fil saqaj kif u koll għal-persona li, eżempju, neħdu eżempju, persona, d u ġieħ fid-dar u għatat legament biex taħmel terapija, eh, ma tkunx tista ta'mel ċertu trattamenti. bek e, l-akwa messaġ, edha t-tik terapija relax, mindut, u għat t-tik il-stess messaġ. ċeħat staqsina, <era> il tal l-ilma,

consultation naraw għal ma kondizjoni sa tintuza l-magna u l-ilma li kunu edin natu bħala program għal xiex għad nittu tintuza. Iġifiri mux l-istess, persuna jekk għanda uġiħ fiddar u għatat legament ija ħaġa differenti. Iġifiri programmi apposta jekk fiddar dar l program, Aw għall-on nagħmlu mod ieħor għal saqaj għalħab balvini ħanamlu trattament. Id tappella li ovvjament it-tilespettaturi jiddiskutu u jamlu konsultazzjoni mal-persuna li ħad applika dat tip ta' mal-persuna, l-persuna li ħat meċċi l-magna. Għalix dan u għu messaċ per ta' magna tal ilma li memx persuni involuti fil-fad mill għu għed mil-beneficċi ġifrina laf għat ma' marri għamil messaċa xie li kina jitej u ninnis ma' ma' ideja ju jimistu ġifri. Inti importanti li u tappella li jamlu konsultazzjoni mal-persuna il-li t meċċi l-magna, uġvera. Ezzat, għabel persuna li t għamlu consultation. Um, Mux naqtaq batut ġifiri daka impressa ta' ilma, body language bħala um, communication. Um, ija safety ħafna, persuna mandiċ għalfej tibza biex tittħol ġofija, all right? E, xnerġanajt, jida u rasa sa tkun edha barra għal kem persuna tiċtiq iddaħal ideja tista u koll. U um, għandek uh, ġifiri l-arja għaddeja, iġifiri għandek l terapi u koll fl-istess ħin. Persuna li ma jibbaħti bil-ebda kondizjoni. Ta' għax fil-program semmejna ċertu kondizjonijiet, fostam il parkinzi per eżempju. Persuna li ma jibbaħti bil-ebda kondizjoni, jieb, tismajna nishti li darba fil-xar. Aw min imurand im terapista ta' zboħija, bix jamillek, per eżempju, back massage, per eżempju, darba fil-xar ċinu ma appelli tijak iġifiri persona li ma jibgħati ebda kondizjoni? Din it-tibta messagġi per messa li l-ma jissaj għamila? Eżet, fejjit l-ma naturali. Ijk ma għandek iġifiri nappella li dawk il-persuni illi mux bil-fors għandgħu xie jew jow jibgħatu min xie kondizjoni izda jistgħu persuna biex t-xiex t-xiex sportivi. Em biex irrelaxxjaw, hija tajba ħafna. Da kol ħatt ikon jirrid bix jirrid l-eksja. Għalek id-dajda, għalek id-dajda. Ija, ija, program il-li ġast bix tirri l-eksja. Għidifiri mentalment ija tajba ħafna. Għasaw minnek jinnna fi darba, kif id-dajdu, fi per eżempju. Iżom l-appuntament tijaw jiet għamuna minna għarta bħak mezzaċ, per eżempju. Ima messaġi per messa l-ilma ija totalment differenti. Għidifiri kif t-jallimna. Nafsa pina u direttur u pa u l-nasib għanna bżon. Għanna bżon, għanna għetax mistaw il-program kol-jum, xe kol-tad il-naqra, naqra ta' tritu, zvera, zvera. Għet, le, man komx problem, ta' tritu għajja. L-importanti ma' nissarbuġ. Mintaw xat iċċarbu, le. L-importanti ma' nissarbuġ. Mintaw xalfej laqaz Google, xe. Siluwa? Laqaz bil-Google, laqaz Google, laqaz Google. Ma' kif għedin nejdu għaw min il-li darba fil-kultanz min, per eżempju, jimur jgħamel bek messaġ, jgħu full-body messaġ. Għifri l-istess, għifri per messa ta' din il-magna, tal ilma tista ta' għamel dan tip ta' trattament biex għalmen menu tħossok naqra relassanti u koll. Ġini illi illi fiftitħin, eżempju, jinnaf perjod ta' 15 minuta, u ġveru, tkun daqs li għamilt full body message ta' kjem ta' nofsija. Nofsija, mela, il-programmi jibdew. Mela, iktar fast, ġveri. Specialment dawk li għandhom ħajja maġla. Divri ħafna drabi, inti biex mur tamel full body message, għandek per eżempju nofsija, sija. Di, aktar Fass, u għandek li s-ses tip beneficju? importanti li najt l-Aquamassage ija għal ħajja maġla, persona maġla, għat għamgħal-trattament, baħat nadifa, niġħat iġċarrab, għandek xal-fejt mur tinħasel, u għal-persone li forsi i-baħtu minn self-confidence biex jinżaw, għandhom xal-fejt

Umbat, nitkelmu f-mi fuq. Nitkelmu din il-ġemad diħlas, jikuna muħafna li ikunu għadin il-seguna u bladu bita xejn jishti jonsum il-pis. U kol, grazie Pamela Farrugia illi kienet maħna propju il-lum.